Ser nirrakkuntalkom ġrajjieti, stejjer u leġġendi. Ukoll dawk li lanqas biss tobsru. Se nlaqgħakom ma' nies prominenti, mexxejja u militari. Dik il-merba din il-Kamra tal-Parlament. Nurikom opri tal-arti mill-isbaħ u ntarfilkom ġrajjiet l-istorja li għexet dil-art. Jien il-Palazz tal-Belt. Ser inkompli mill-ġimgħa li għaddiet illum, għaliex kelli naqta' ħessrem fil sar il-ħin u ma ridtx inżommkom. Fejn kont wasalt? Iva, is-sala tat-tron. Fi żmien il-kavalliri din kienet is-sala prinċipali fejn il-Gran Mastru jilqa' l-ambaxxati u n-nobli ta' żmien. Jeżisti viżwal tagħha kwadru ta' awtur magħruf bl-isem ta' Gian Domenico Tiepolo, it-tur magħruf mill-Belt ta' Venezja. Ma jidrix li qatt ġie hawn dan Tiepolo, probabbli Pitter kif iddeskrivewlu l-post. Dan hu l-kwadru ara, ix-xena dettaljata sew. Fit-tarf jidher il-Gran Mastru fuq it-tron. Fuq in-naħa tax-xellug tiegħu il-kavalliri anzjani, dawk li kienu jissejħu Gran Kroċi, li kienu l-aktar prominenti u spiss l-anzjani li kienu involuti fit-tmexxija tal-ordin. Fuq ix-xellug għalkemm bil-qiegħda b'darhom lejna jidhru wkoll personaġġi prominenti oħra mitħla tal-amministrazzjoni tal-ordni. Fit-tarf jidher is-segretarju bil-qiegħda fuq l-iskrivanija jieħu nota tad-deċiżjonijiet u tal-konverżazzjonijiet, kif ukoll ta' kull qamar tal-Gran Mastru wara kull udjenza. Innuta wara żewġ dettalji interessanti eżatt kif niftakarhom jien. Il-ħitan miksijin b'drab aħmar li kif smajna mir-rakkonti ta' dawk li żaru l-palazz fi żmien il-kavalliri aktarx li kien damask aħmar tal-ħarir. Id-dettall ieħor x'kien? Nsejt mill-ewwel hawn. Ejva, iċ-ċangatura fl-art. Illum l-art miksija b'linjam għaliex hawnhekk fis-snin ta' wara kellu jilqa' fiħdanu l-ballijiet u r-riċevimenti tal-gvernaturi Ingliżi. Kwadru bħal dan itarfilna wkoll dwar dak li ma jidhirx għaliex ma kienx hemm f'dak iż-żmien jew għaliex ma jkunx daħlu l-pittur. Tafux ma jidhirx f'dan il-kwadru. Dettall ferm importanti iva. Il-meridjan. X'kien il-meridjan staqsejtuni? Ih mela, ħanajdilkom x'kien dan il-meridjan. Jidher sew hawnhekk arawh fuq din il-pjanta għalkemm din ta' żmien l-Ingliżi mhux ta' żmien l-ordni ta' San Juan, jidher ukoll f'dan l-akwarell, araw, linja dritta minn tul is-sala minn dik it-tieqa sa dak il-bieb. Kalendarju li jaħdem bix-xemx, li kienet tidħol timmarka l-ħin u l-ġurnata tas-sena braċċ ta' dawl l-irqiq. Jgħidu li fuqu kienu jirregolaw l-arloġġi tal-palazz biex b'hekk kollha flimkien jimmarkaw il-ħin. Għaliex l-interess fl-astroloġija kien minn dejjem tafux. Ftit snin wara li tpitter dan il-kwadru ta' Tiepolo, il-Gran Mastru Drogan kienu ħajruh jinvesti f'osservatorju astronomiku għall-osservazzjoni tal-kwiekeb u dan tpoġġa fl-ogħla parti dik lekk imsejħa turretta. Iżda dik mhux għalhekk biss serviet. Fuq it-turretta għandi ħafna x'nirrakkontalkom, iżda dawk l-istejjer għal darb'oħra. Nafx ser tistaqsuni, sarta. Iva. Is-sala tidher ferm differenti minn kif inhi llum, u l-eserħu raskom, ma ħadd żball urejtkom x'bija ta' post ieħor, ma żmien is-sala inbidlet b'mod li ma tinarafx bil-kemm stajt narafha jien stess. Da m'għandek hekk mhux ħażin, iżda ma żmien reġa' ġiet kif kienet u reġa' nkixef ir-rakkont tal-assedju l-kbir tal-1565 li hemm inpitter dawra mejt mal-erba' ħitan tas-sala. Rakkont id-dettaljat ta' x'ġara u x'ma ġarax, min kien fejn, min fejn sparaw u fuq xiex u elf dettall ieħor. Ara, fuq di se nnaqfgħu. Inkomplu l-ġimgħa d-dieħla.